Raħal il-letteratura 3 snin li ġejjin huwa Rabat. Flimkien ma' numru ta' msieħba differenti, Hela qed tfittex li tpoġġi l-kotba fiċ-ċentru tar-Rabat imma wkoll lilin. Għal dan il-għan qegħdin nagħmlu attivitajiet varji. S'issa ħriġna wkoll l-ewwel gazzetta letterarja, imma se jkollna wkoll qari għat-tfal u għall-kbar, iktar gazzetti letterarji naturalment, u attivitajiet li jfittxu li jqarbu il-komunità lejn il-kotba u anke sabiex fl-aħħar mill-aħħar tinħoloq komunità li tħares ukoll lejn il-letteratura u l-forum differenti ta' arti illi jiddialogaw magħha. Il-Fondazzjoni Hela qiegħda tniedi din l-inizjattiva Raħal il-letteratura li fil-missjoni tagħha, l-oġġettiv ewlieni tagħha huwa li nkomplu nżidu l-aċċess u l-għarfien dwar il-wirt letterarju Malti. Jiġifieri wirt li letteratura li diġà nkitbet, imma hemm letteratura oħra li qiegħda tinkiteb bħalissa. U l-oġġettiv ewlieni ta' din l-inizjattiva ta' Raħal il-letteratura huwa li flimkien mal-imsieħba tagħna inqajmu iktar għarfien, ningaġġaw il-membri tal-komunità li qed naħdmu fiha u flimkien nittamaw li ntejbu l-prodott letterarju Malti. U nittamaw li fil-proċess ukoll nżidu l-interess tan-nies biex jaħdmu appuntu fil-qasam, kemm fuq livell dilettantesk kif ukoll fuq livell professjonali.